ngħixu f'soċjetà fi żmien fejn il-kol kemm aħna naqblu illi hemm diffikultajiet madwar il-figura, madwar il-persuna tar-raġel, madwar il-figura l-persuna tal-missier. Hemm diffikultajiet marbuta kultant mal-identifikazzjoni sesswali, minu dan il-missier, minu dan ir-raġel. Hemm tipoloġija, hemm verità ta' rġulija, ta' maskulinità, jew inkellu kollox ivvintat mis-soċjetà. Jew inkellu kollox frott il-kultura, frott l-istorja. Hemm ukoll problemi u diffikultajiet marbutin mal-paternità, jiġifieri mal-fatt, mal-mod ta' kif ir-raġel iġib ruħu mat-tfal, iġib ruħu ma' wliedu. Hemm diffikultajiet serji fil-ġurnata tal-lum, anke minħabba problemi, diffikultajiet ta' relazzjonijiet, diffikultà ta' relazzjoni fi żwieġ, problemi ta' separazzjoni, problemi wkoll ta' missirijiet u ommijiet li jrabbu it-tfal weħidhom. U allura f'dan il-kuntest, allura f'din is-sitwazzjoni illi mhix dejjem daqshekk feliċi, mhix dejjem daqshekk ċara, il-figura ta' dan ir-raġel, il-figura ta' Giuseppi toħroġ ħafna b'saħħitha. Ma nipretendux li Giuseppi jkun il-mudell ta' kulħadd. Ma nipretendux li Giuseppi jkun il-mudell ta' kulħadd, ta' kull Malti u Awċi, ma nipretendux. Imma aħna li ngħidu li aħna nsara ma nistgħux il-warbu fil-ġenb il-figura ta' dan ir-raġel u l-figura ta' dan il-missier. Aħna li nqisu lilna nfusna bħala Kristjani ma nistgħux inqisu kollox xorta waħda. Mingħajr ma niġġudikaw u ma nikkundannaw lil ħadd. La dawk li għandhom diffikultajiet fejn tidħol l-identifikazzjoni sesswali tal-maskulinità, la lil dawk li huma separati, la lil dawk li jrabbu l-tfal weħidhom. Ma jfissirx li Giuseppi bil-persuna tiegħu jew bil-preżenza tiegħu jew bil-fatt li hu mudell għalina l-kol kemm aħna l-insara huwa kundanna għal xi ħadd. Le, mhux hekk. Iridu niddistingu, imma Giuseppi jibqa' l-mudell. Jibqa' dik il-persuna, jibqa' dak ir-raġel, jibqa' dak il-missier, jibqa' dak ir-raġel ta' Marija, ir-raġel f'relazzjoni ma' mara, jibqa' dak ir-raġel li jieħu ħsieb lil Ġesu, jibqa' għalina l-insara, l-menu għalina l-insara bħala mudell illi lejh aħna rridu nħarsu u lejh aħna rridu nimxu. Inkella il-festi li nagħmlu ikunu totalment għal ħela ta' flus, totalment għal xejn. U kif joħroġ Giuseppi allura f'din is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha, f'din id-dinja li qed ngħixu fiha, bħala mudell, bħala dawl, bħala kewba, bħala xemx għalina l-insara, għalina li ngħidu li nemmnu fih. F'din il-konfużjoni kollha li qed ngħixu fiha, konfużjoni ta' ideat, konfużjoni ta' esperjenzi, konfużjoni ta' ġrajiet, anki jmissu magħna, anki jħokku magħna. Giuseppi tassew joħroġ bħala missier u joħroġ bħala raġel. Liema kienet l-ewwel karatteristika ta' dan il-missier u ta' dan ir-raġel. L-ewwel karatteristika fundamentali tiegħu li aħna bħala Kristjani ma nistgħux nitraskuraw. U l-fatt li dan ir-raġel, dan il-missier iħares il-fuq. Dan ir-raġel, dan il-missier ma jimxejx waħdu, ma jaġixxejx waħdu. U jista' tassew ikun jaf min Marija, jaraf lil Marija tassew, ikun jista' tassew jilqa' lil Ġesu, jaċċettah bħala ibnu, jaraf lil ibnu Ġesu, ikun jista' tassew jaraf il-missjoni tiegħu ta' raġel miżewweġ u ta' missier kif bliema mod, billi ħares il-fuq, billi jistaqsi imma Alla, imma it-toraħ, imma il-kelma, x'tgħid lili dwar l-irġulija tiegħi, dwar il-maskulinità tiegħi, dwar il-paternità tiegħi, dwar il-fatt li jien raġel missewweġ lil mara, dwar il-fatt li jien missier ta' wlied, missier ta' iben, l-istess iben tiegħu kien l-istess Alla magħmul bniedem. U din hija l-ewwel karatteristika fundamentali
essenzjali, importanti li mingħajrha l-ebda missier Kristjan ma jista' jqis lilu nnifsu Kristjan. Forsi missier iwa, imma mhux Kristjan. Li min il-karatteristika? Li nħarsu l-fuq, li nistaqsu, li niskrutaw, nfittxu fl-iskrittura, li naraw l-iskrittura x'tifhem bil-maskulinità, x'tifhem bil-paternità, li nfittxu li nqalbu fil-kelma tal-Alla. Imma mhux biżżejjed, li nitolbu, li nagħmlu mumenti ta' skiet, ta' riflessjoni fil-familji tagħna. U nieqfu nirriflettu u nitolbu. Xi ħaġa li m'għadix moda. Mhux li nitolbu biss m'għadix moda, imma lanqas li nieqfu naħsbu m'għadha moda. Il-bniedem tal-lum tantu mdorri li jafas buttuna u jiġi kollox mill-ewwel b'mod spontanju, b'mod immedjat, illi lanqas biss jaqaf jaħseb bejn dak li jixtieq u dak li jasal, dak li jrid, dak li jġib. U allura l-ewwel punt kruċjali, l-ewwel tagħlima kruċjali ta' dan ir-raġel kbir hija li aħna bħala rġiel, bħala missirijiet insara, bħala rġiel tal-familji insara, ma nistgħux naġixxu, ma nistgħux inkunu awtentiċi, veri, jekk aħna ma ndaħlux fil-ħajja tagħna mumenti ta' riflessjoni fuq il-kelma tal-Alla u mumenti ta' komunikazzjoni diretta ma' Alla fit-talb. Hija din il-karatteristika li mbagħad b'xi mod tikkundizzjona, tinfluwenza lil Giuseppi fl-episodji kollha ta' ħajtu. Naraw xi ħaġa sajra minnhom b'tali mod li aħna nitalmu minn dan ir-raġel u minn dan il-missier. Jibda Salluqa l-ewwel darba li nsibuh lil Giuseppi huwa fil-Vanġelu ta' Salluqa. Meta jgħidilna li l-Anġlu Gabriel jidher lil dejn jidħol fid-dar ta' din it-tfajla Marija li kienet arusa marsa ta' Giuseppi. U diġà hawnhekk aħna għandna qudiemna mudell ta' koppja, mudell ta' familja. Raġel u mara. Mara marsa ma' raġel. Mingħajr l-ebda kundanna, mingħajr l-ebda ġudizzju fuq kull tip ieħor ta' familja, imma hawnhekk diġà għalina l-Kristjani ma nistgħux aħna ngħaddu mingħajr dan il-mudell. Alla l-imbierek, Alla nnifsu jażel għalih għal-ibnu li jiġi fid-dinja dan il-mudell daqshekk sempliċi. Raġel u mara, arus u arusa li jħobbu lil xulxejn. Da ma jfissirx l-oħrajn huma ikkundannati, huma ħżiena, ma nistgħux aħna noqogħdu bil-mod tagħna, bl-għajnejn tagħna nagħmlu ġudizzji, dawk inħalluhom f'idejn Alla. Però ma nistgħux ngħidu li dan mhux il-mudell li Alla jażel għalih, li dan mhux l-aħjar mudell li aħna bħala soċjetà jekk ma rridux komplikazzjonijiet fil-ħajja, jekk ma rridux diffikultajiet, jekk ma rridux problemi ikbar minn dawk li għandna. Bħala soċjetà rridu nimitaw. U jkompli l-Vanġelu, immorru fuq San Mattew din id-darba. San Mattew jippreżentalna lil Giuseppi li ma jistax jifhem x'inhu jiġri f'Marija. Għandna problema kbira ta' komunikazzjoni. Imiktar minn hekk għandna problema kbira ta' komprensjoni. Dawn it-tnejn ma jistgħux jifhmu lil xulxejn. Tiġri xi darba jew oħra li mara u raġel ma jistgħux jifhmu lil xulxejn, mhux ma jistgħux jiftehmu fuq xi ħaġa oħra. Naħseb li kollha kemm aħna naċċettawha għax kollha kemm aħna n-esperjenza tagħha u niġġieldu fuqha. Imma tiġri wkoll li aħna ma nistgħux nifhmu lil xulxejn, li ma nafx għaliex ħadet dik id-deċiżjoni, ma nafx kif qiegħed jaġixxi b'dan il-mod, u żgur li tiġri. Il-komunikazzjoni jew aħjar il-komprensjoni li aħna nifhmu lil xulxejn mhix xi ħaġa for granted, mhix xi ħaġa faċli. Mhix xi ħaġa li hija bl-awtomatik, le, imma rridu nitħabtu għalija, rridu nistinkaw għalija bħala koppji insara. Ma nistgħux aħna ma naħdmux biex nifhmu tassew wieħed lill-oħra, waħda lill-ieħor. Ma jiġix kollox b'mod spontanju, b'mod naturali. U allura Giuseppi, illi huwa bniedem proattiv fi kliem ieħor, huwa bniedem illi jara kif se jsolvi l-problemi, d-diffikultajiet. Interessanti għax lil Giuseppi qatt ma nsibuh mifxul quddiem id-diffikultajiet qatt.
Qatt ma nsibuh ippanikjat quddiem id-diffikultajiet. U kellu diffikultajiet Giuseppi, imma dejjem jaf x'se jagħmel. Dejjem għandu soluzzjoni fil-bot, fil-komma, dejjem. U Alla okej, naf x'nagħmel, ħallija lil Marija, nibata, bil-moħbi tan-nies, insalva lili nnifsi ma fl-istess insalva lilha. U hawnhekk jidħol ktieb sħiħ għal dawk li qegħdin fi problemi ta' separazzjoni. Mhux insalva lili nnifsi u nsalva lilek ħan nisseparaw, insalva lili nnifsi u nkisser lilha. U jekk tieħu tfal magħha nkisser ukoll it-tfal magħha. U bil-maqlub. U allura hawnhekk Giuseppi joħroġ bħala mudell, mhux biss ta' dawk li huma flimkien, imma tal-insara li ma jistgħux jibqgħu flimkien, ikollhom jisseparaw. Giuseppi salva mhux wiċċu biss, imma lilha. Imma dejjem ma kienx biżżejjed għal Alla. Meta ħares il-fuq u dak il-ħolm li joħlom Giuseppi mhux għajr, il-mod ta' kif Alla kien ikellmu. Meta ħares il-fuq, Alla qallu le ta' mhux hekk, mhux titlaqa, qallu dik titilqaħħa, tittaċċetta, għax dak li se jiġri fija huwa mill-Ispirtu Sant. U allura hawnhekk Giuseppi sempliċement jaċċetta jilqa' lil Marija mingħajr ma jifhem x'inhu jiġri. Mingħajr ma jaf bil-misteru, mingħajr ma jaraf tassew il-misteru li qed jiġri fih. Giuseppi għandu kapaċità kbira ta' adattabilità, għandu libertà kbira, għandu kapaċità kbira bil-qawwa li tih l-Ispirtu tal-Alla għax hu f'kuntatt ma' Alla illi joħroġ l-aħjar u l-aqwa minn kull sitwazzjoni. Kien ħaseb Giuseppi li jneħħija lil Marija, li jibgħatha lil Marija. Sewwa u sewwa hu. Imma meta jħares il-fuq Alla jgħidu le tħallihiex lil Marija. Il-qaħħa għax dak li qed jiġri fija anki jekk ma tifhmux. Anki jekk għalik diffiċli biex taċċettah f'dan il-mument. Imma dak li qed jiġri fija rridu jien. Dak li qed jiġri fija se jservi l-qudiem mhux issa m'intix taraħ li f'dlam. Dak li qed jiġri fija meta tilqaħħa u taċċettah se jiswa għalik għal Marija u għad-dinja kollha ta' ħelsien, ta' salvazzjoni. U Giuseppi jaċċetta l-kelma ta' Alla. Giuseppi ma jitkellemx fil-Vanġelu qatt ma nsibu kelma waħda minn tiegħu. Mhux ta' ftit kliem Giuseppi, ta' xejn kliem. Ta' xejn kliem, però ta' ħafna azzjoni, ta' ħafna emil. Fil-Vanġelu nsibuh il-ħin kollu bniedem li jagħmel, bniedem prattiku, bniedem li jiddeċiedi. Dak li hemm bżonn jagħmlu u jagħmlu malajr, jagħmlu malajr. Insibuha kemm il-darba fil-Vanġelu. Kif qam filgħodu Giuseppi jaqbad lit-tifel u lill-ommu u jitlaq lill-Eġittu jew jitlaq lura lejn l-art ta' Nazaret. Imma dejjem Giuseppi huwa ħtejf, dejjem jieħu l-inizjattiva, dejjem jagħmel xi ħaġa anke jekk ma jitkellimx. U jkompli l-Vanġelu jgħidilna illi Giuseppi u Marija ħadu lil Ġesu. Giuseppi u Marija marru Betlem fejn weldu lil Ġesu. Il-Vanġelu ta' Salluqa ma tantx jirrakkonta x'għamel Giuseppi fit-twelid ta' Ġesu. Però bqgħu ċerti li Giuseppi kellu jfittex post fejn jitwiled Ġesu. Giuseppi kellu joħloq spazju. Almenu ftit spazju deċenti fejn titwieled din it-tarbija. Imma dan il-ġest huwa sempliċement sinjal ta' kull ma kienet il-ħajja kollha kemm ta' Giuseppi. Il-ħajja kollha kemm ta' Giuseppi kienet spazju illi fih dan it-tifel Ġesu seta' jikber. Ġesu li adottah Giuseppi bħala ibnu ta' veru seta' jikber. Għaliex għax Giuseppi ħoloqlu l-ispazju. Ħoloqlu l-ispazju li fih seta' jikber. X'jiġifieri toħloq spazju lil xi ħadd li fih fl-ispazju jista' jikber. L-isem Giuseppi li nsibuh ukoll fl-Antik Testament ifisser Alla ikabbar. Xi ħadd li jkabbar. Edukatur. Xi ħadd li jippromuovi, xi ħadd li jibbotta l-quddiem, mhux inissel l-isfel jikkundanna u jiġġudika, le, xi ħadd li jmexxi l-quddiem. Hemm kelma sabiħa bl-Ingliż li ma nafx jekk hemmx kelma li nistgħu nittraduċuha biha bil-Malti. Il-kelma empowerment. Tempowerja lil xi ħadd. Tagħtih is-seta, tgħinu jqum fuq saqajh, tgħinu jsib lilu nnifsu.
u dan kien Giuseppi. L-istess isem ta' Giuseppi ifisser dak li jimbagħad wettaq f'ħajtu. U allura dak l-ispazju li ħoloq biex it-tarbija Ġesu titwielet u tikber kien spazju li kompla ikabbar lil Ġesu fil-personalità, fil-persuna li aħna nafuh. Persuna kuraġġjuża, persuna mimlija b'talenti, persuna mimlija b'relazzjonijiet awtentiċi, persuna mimlija b'relazzjoni ma' Alla. Ara taħsbu li waqa' kollox mis-sema le. Kien Giuseppi li jien lil Ġesu jeduka ruħu, jikber, jifforma l-personalità illi kellu l-personalità tal-liben ta' Alla. U hawnhekk nerġgħu nidħlu aħna. Illum qegħdin niddistingwu bejn jekk taqraw, ma mhux biss jekk taqraw, jekk tisimgħu u jekk naraw x'inhu jiġri madwarna. Qegħdin niddistingwu bejn l-om bioloġika, il-missier bioloġiku, u l-om edukattiva u l-missier edukattiv. Ħa nispjegalkom fi kliem sempliċi. L-om li tagħti l-ħajja fil-verità bioloġikament lit-tarbija, dik hija l-om bioloġika. Imbagħad jista' jkun hemm om li hija edukattiva, l-om li tkabbar lit-tarbija, l-om li tista' ma tkunx l-istess om bioloġika. Illum dan id-diskors qegħdin nisimgħu b'mod kontinwu. U l-istess il-missier, hemm il-missier bioloġiku, il-missier li permezz tiegħu tnislet u titwilet it-tarbija u l-missier edukattiv. Tgħiduli Giuseppi ma kienx missier edukattiv biss, fil-fatt hekk hu. Giuseppi ma kienx il-missier bioloġiku ta' Ġesu. Imma serħu raskom li Alla l-missier jażel lil dan il-missier edukattiv, il-missier putattiv, il-missier kustodju ta' Ġesu jażlu propju għax iħoss Alla l-missier li hu l-aħjar mera, hu l-aħjar riflessjoni, Giuseppi l-aħjar mera tal-missier tas-sema fuq l-art. U allura nduru fuqna u ngħidu din id-distinzjoni li tista' tiġri, imma mhix l-iktar waħda ideali. Mhix l-iktar waħda li tista' tgħin lit-tfal tagħna jikbru jimmaturaw umanament, jimmaturaw spiritwalment, jimmaturaw bħala persuni f'relazzjoni. Mhix l-aħjar waħda. Mhix l-aħjar waħda. Li ma hu l-mudell li jagħtina Alla, illi l-om bioloġika, il-missier bioloġiku ikunu dawk li jrabbu, jitellu, jerfgħu, ikabru il-persuna. Tgħiduli allura l-adozzjonijiet iwa fejn hemm bżonn, mela le, fejn hemm bżonn jeħtieġ li jidħlu oħrajn, jidħlu persuni oħra biex jgħinu lit-tifel jew lit-tifla jiksbu l-personalità tagħhom, jimmaturaw bħala persuni. Imma l-pjan ta' Alla dak hu li l-om bioloġika, il-missier bioloġiku ikunu dawn illi jgħinu lit-tifel jew lit-tifla tikber. Smajna f'dawn l-aħħar ġranet illi saħansitra qegħdin naħsbu biex noħolqu Night Child Care Center. Saħansitra it-tfal tagħna minħabba illi aħna impenjati b'ħafna xogħol u nifhimha illi aħna impenjati b'ħafna diffikultajiet tal-ħajja, allura rridu nsibulhom ukoll fejn joqogħdu bil-lejl għax mhux biżżejjed illi għandna child care centers ta' filgħodu. Aħjar mill-tfal jibqgħu weħidhom, aħjar mill-tfal jibqgħu abbandonati. Imma intom ma jidrilkomx li l-aħjar ikun meta il-ġenituri jew jekk hijom waħda jew missier wieħed isibu xogħol b'tali mod li jista' jkollhom il-ħin li almenu bil-lejl, il-ħin l-iktar delikat għat-tfal żgħar. Saħansitra dawn iċ-child care center se jkunu miftuħin mit-tielet xahar il-quddiem. Intom taħsbu li dawn ikunu l-iktar sitwazzjonijiet ideali għat-tfal tagħna? Taħsbu intom li f'dawn is-sitwazzjonijiet it-tfal tagħna ma jistgħux inħolqulhom diffikultajiet u problemi ma dawk il-ħafna li diġà llum qegħdin nippruvaw naffaċċjaw u naffrontaw. U allura hekk jerġa' jidħol Giuseppi u jgħidilna isma' jien għalija il-flus qatt ma ġew qabel ibni u qabel Marija. Jien għalija x-xogħol għalkemm rid nagħtihom x'jieklu lil dawn qatt ma ġie qabel ibni u qabel il-mara tiegħi.
Jiena naħseb kultant jista' jkun ikun hemm eżiġenzi nerġa' ngħid mhux qegħdin hawn biex nikkundannaw, imma qegħdin hawn biex insibu u naraw x'inhu l-aħjar għall-familja, x'inhu l-aħjar għalina, x'inhu l-aħjar għall-uliedna. Għalhekk qegħdin hawn. U ma nistgħux dak li hu l-aħjar ngħidulu xorta waħda bħal kollox u bħal kulħadd. Le, dak li hu l-aħjar jibqa' l-aħjar. U allura mhux aħjar li aħna nagħmlu bħal Giuseppi u nippruvaw impoġġu iwa ix-xogħol, l-importanza fuq ix-xogħol u l-importanza fuq il-flus għaliex għax dawn huma importanti għal Marja u għal Ġesu. Mhux għal 20 sena oħra, mhux għal tifel jew it-tifla 30 sena oħra, għax imbagħad ikollhom fejn joqogħdu, le, it-tifel u t-tifla m'għandhomx bżonn il-flet tiegħek ta' 20 sena oħra. It-tifel jew it-tifla għandhom bżonn il-preżenza tiegħek issa, illum. U nafu llum, l-esperti jgħidulna kemm hu importanti li l-ġenituri jkunu mal-ulied, jew almenu kemm persuni sinifikattivi flok il-ġenituri, kemm importanti l-preżenza tagħhom għall-ulied. Inkella bil-forsi mbagħad ikollna diffikultajiet u problemi ma' dawk li diġà għandna. Ma nixtieqx intawwal, nikkonkludi. Dan il-missier tagħna Giuseppi, dan il-missier tal-Knisja Universali, dan il-missier veru tal-iben ta' Alla, dan il-missier magħżul minn Alla l-missier biex ikun il-missier tal-iben tiegħu. Ejjew ma nieqfux inħarsu lejh bħala r-raġel ideali, bħala l-missier ideali. Ir-raġel li għalih importanti il-persuni li għandu miegħu, Marija u Ġesu. U għalih fuq kollox, importanti li jħares il-fuq u jistaqsi u jara imma Alla xirejt minni, xirejt f'din is-sitwazzjoni. Ir-raġel li kien kapaċi jirreaġixxi anke fid-diffikultajiet u fil-problemi u l-isfidi, il-perikli li kellu, kollha kemm huma dawwarhom fi grazzi għalih, għal Marija u għal Ġesu. Ir-raġel illi ipprova jeduka lil Ġesu kien preżenti dejjem miegħu ma' Ġesu almenu 16 sena jgħidulna l-Vanġelu. 13 sena jtella lil Ġesu Ġerusalemm. Għaliex għax għalih il-valuri tal-fidi ta' missirietu huma importanti. Ir-raġel li ħa lura lil Ġesu mill-Eġittu wara li spiċċa l-periklu, ħadu lura f'Nażaret għax kien raġel patriot, kien raġel iħobb il-pajjiżu, kien raġel li verament kellu sense of belonging, sens ta' appartenenza. Dan kollu lilna jagħtina sens ta' sikurezza. Aħna nkunu nafu fejn aħna. Lilna jagħtina sens ta' paċi tal-qalb. Ejjew inħarsu lejh lil dan ir-raġel kbir, lil dan Giuseppi, u ejjew nitolbuh biex jallimna l-irġulija, biex jallimna il-paternità. Ejjew nitolbuh u nħarsu lejh lil dan ir-raġel biex kif irnexxielu hu itella l-personalità ta' Ġesu daqshekk maturità. Ngħidilkom mhux qed ngħidha jien dejjem m'għandix awtorità x'qed ngħidha jien. Imma ma deritx persuna oħra fuq l-art matura mhux fil-fidi, matura umanament bħala bniedem iktar mill-persuna ta' Ġesu. L-ebda psikologu, l-ebda persuna li studjat mi matura bħala bniedem daqs il-persuna ta' Ġesu. Ejjew nitolbuh lil dan ir-raġel, lil dan il-missier biex jgħinna nħarsu lejh mod speċjali fit-trobbija ta' wliedna. U dan kollu jkun għal-ġejt mhux biss tagħhom imma għal-ġejt tagħna. Għax meta wliedna jikbru fil-fidi, jikbru bħala bnedmin, l-ewwel li jgawdu mhux bis-suma, imma l-ewwel li jgawdu mal-familji, l-ewwel li jgawdi huwa l-pajjiż. San Giusepp idħol għalina fis-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu f'Malta u f'Għawdex, fl-Ewropa, fid-dinja kollha.